U rajt sema ġdid u art ġdida, għax l-ewwel sema u l-ewwel art għaddew u m'hemmx iżjed baħar. U rajt il-belt il-qaddisa Ġerusalemm il-ġdida nieżla mis-sema mingħand Alla, preparata bħala rusa imżejna għal żewġha. U smajt leħen għoli mit-tron jgħid ara. L-amara ta' imma l-bnedmin u se jagħmar magħhom u huma se jkunu l-poplu tiegħu u Alla nnifsu se jkun magħhom u jkun Alla tagħhom. U se jimsaħ kull ġema, kull dema minn għajnejhom. U l-mewt mhix se tkun iżjed, la luttu, la biki u lanqas uġġieħ mhux se jkunu iżjed għax l-ewwel ħwejjeġ għaddew. U dak bil-qiegħda fuq it-tron qal ara qed nagħmel kollox ġdid. U qal ikteb għax dal-kliem hu affidabbli u veru. U qal li magħmul. Jienu l-alfa u l-omega, il-bidu u t-tmiem, li minnu bilanċ jien se nagħtih minn ix-xija tal-ilma tal-ħajja bl-ħlas. Min jeleb se jirred tal-ħwejjeġ u nkun Alla tiegħu u hu jkun ibni. Imma għat-timidi u l-miskredenti u l-abominevoli u l-qattiela u z-żienja u sħaħar u l-idolatri u l-giddieba kollha semhom se jkun fl-għadira li taħraq bin-nar u l-kubrit li hi t-tieni mewt. Amen. Dal-għodu xeqom tat ġurnata ġdida. Anzi, ġimgħa ġdida. Għax illum huwa jum il-mulej u allura nibdew ġimgħa ġdida fil-mistrieħ tagħna fil-mulej. U jekk aħna jirnexxielna nħazzu l-kalendarju sal-21 ta' Marzu ngħidu staġun ġdid. Jekk ħarsu lura lejn l-erba' li għaddew ngħidu bdiet sena ġdida. Għamiltu dik il-logħba li ma' nofs il-lejl 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 nċaxfu nagħlqu xulxin logħba tal-kbar, logħba banali din insomma. Is-soltu, tas-soltu. Ngħidu għaddiet sena oħra. Għaddiet sena oħra u kif qal Salamun dak li kien u dak li jerġa' jkun u dak li sar u dak li jerġa' jsir. U m'hemm xejn ġdid taħt ix-xemx. Qegħdin ngħidu ġimgħa ġdida, sena ġdida, qamar ġdid. U Salamun qed jgħidilna m'hemm xejn ġdid taħt ix-xemx. Għaliex? Għaliex nafu li din is-sena ħad tkun bħal tas-sena l-oħra, vera? Bil-gwerer u l-inġustizzji u hemm dik il-frustrazzjoni li nafu x'inhu l-ideal, però ma nix qed ingawdu dak l-ideal. Għadna qegħdin ngħixu f'dinja li hija matna u mdamdma bid-dnub. U dik hija l-bużillista kollox, dik hija l-dnub għamel ħerba u Alla qed jagħtina dawn l-indikazzjonijiet illi ġejja xi ħaġa ġdida. Ġejja xi ħaġa ġdida. U allura jagħtina staġun ġdid, sena ġdida, jimlina bit-tama li nħarsu l-qudiem mhux illi naqtaw jiesna u niddispraw. Imma kull darba qed jagħtina dawn l-indikazzjonijiet, dawn il-sinjali pożittivi illi ġejja xi ħaġa ġdida u dik xi ħaġa se tkun verament ġdida. Għax aħna meta nagħmlu xi ħaġa ġdida, pereżempju fenna fjena ta' tibjida d-dar biex tarġa' tiġi ġdida, tifhem. Wara 6 xhur tarġa' bil-grif mal-ħajt, il-ġdid tagħna mhuwiex ġdid u għandu raġun Salamun jgħid m'hemm xejn ġdid taħt ix-xemx. Imma hawnhekk fl-Iqrajna għandna affermazzjoni illi għandna din il-wegħda ta' Alla illi qatt isimgħu għadha xejn. Jirrinova l-ħolqien kollu. Alla tiġeddet il-ħolqien li fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Dak il-ħolqien sar kobba mħabbla minħabba dnub ta' ċerti anġli Satana wieħed minnhom u d-dnub tagħna il-bnedmin illi ġab dan id-diżastru u Alla qed jgħid dal-ħolqien tiegħi mhux ħanarmih,
mhux se naqta' jis minnu, għad inġeddu. Għad inġeddu. U allura qed jagħtina tama futura, imma wkoll kif se naraw, dik it-tama futura hija wkoll realtà preżenti f'ċertu sens, preżenti fil-ħajja kwotidjana tagħna ta' niesu stess. Ħanaraw mill-ewwel ħaġa is-sors ta' dan it-tiġdid. Qegħdin nitkellmu dwar il-fatt li Alla għad jerġa' iġġedded kollox. Min se jġedded kollox? Min huwa s-sors ta' dak it-tiġdid? F'vers 5 naqraw dak bil-qiegħda fuq it-tron qal ara jien se nagħmel kollox ġdid. Dak bil-qiegħda fuq it-tron. Minnu? Nasa fil-kuntest nkunu sejf jekk ngħidu li huwa Ġesu Kristu nnifsu. Għax huwa l-istess wieħed li jagħti min-nixxija tal-ilma tal-ħajja bla ħlas. U li fuq it-tron is-sultan sofran li għandu ħakma assoluta fuq kollox, għalkemm forsi jidher li dal-ħolqien li ġie żmattat issa. Ta' bilħaq għandu awtorità fuq il-ħolqien illi jerġa' jagħmlu ġdid. Ġesu huwa l-aġent illi bih Alla l-Missier ħalaq is-sema u l-art u kull ma fihom. Fatti fil-Kolossin kapitlu 1 jgħidilna bi Kristu nħolqu l-ħwejjeġ kollha. Il-kosmos kollu. Fis-smawiet u fuq l-art l-inviżibbli u l-inviżibbli. Se jkunu tronijiet jew dominji jew ħakkiema jew awtoritajiet. Il-ħwejjeġ kollha inħolqu permezz tiegħu u għalih. U qabel ħwejjeġ kollha Pawlu qed jafferma li Ġesu mhuwiex parti mill-ħolqien, imma huwa l-ħalli nnifsu huwa qabel il-ħwejjeġ kollha u l-ħwejjeġ kollha fih iżommu flimkien. Il-ħolqien għadu jeżisti minħabba din il-treġija dan il-kontroll providenzjali ta' Ġesu Kristu fuq il-ħolqien kollu tiegħu. Qed iżommu sakemm issir rikapitulazzjoni. Ġifieri dal-ħolqien se jiġġedded mill-qiegħ. Se jiġġedded radikalment. It-tiġdid tagħna l-bnedmin meta nitkellmu dwar tiġdid huwa tiġdid relattiv. Kollok pittura fenna fiena, pittura li tant ediemet u tant ingħatat verniċ li saret isa kannella. Illum hawn dawn l-esperti li inaħulek dak il-ħmieġ u raqqawa u jirranġaw jġibu lek isa ġdida. Ma tista' tassigura ruħek li wara li jgħaddu ħafna snin terġa' tiġi l-istess ħaġa. Tiġdid tagħna huwa relattiv. Alla biss kapaċi jġedded u jġedded permanentament. Iġġedded u l-ħolqien tiegħu jibqa' ġdid. Jibqa' ġdid. Alla waħdu għandu s-seta illi jitrasforma. L-istess bħalma mill-kaos fil-bidu meta Alla beda joħloq is-smawiet u l-art, kollox kien kaos. Konfużjoni ħaġa oħra. Imbagħad mill-kaos Alla ħalaq il-kosmos. Ranġa l-affarijiet. Sebbaħ l-affarijiet. Hekk ukoll minn nies midimba u miżerabbli bħalna Alla qed isawwar minna għad-tisin. Nies partikolari għalih. Infatti l-Apostolu Pawlu jgħid li jekk xi ħadd huwa fi Kristu, jekk xi ħadd huwa f'unjoni mistika ma' Kristu. Jiġifieri huwa maqut ma' Kristu bil-fidi. Dan huwa ħolqien ġdid minn issa. Irridkom tirrealizzaw din. Li Alla qed iwiedna li l-univers għad iġeddu u jibqa' ġdid għall-eternità. Imma minn issa stess Alla diġà bdieħ dal-ħolqien ġdid. Kif bdieħ? Bina. Bina. L-abitanti ta' dan il-ħolqien ġdid li Alla qed jagħmel bl-omnipotenza kbira tiegħu diġà bdieħ bina. Jekk xi ħadd fi Kristu huwa ħlieqa ġdida. Il-ħwejjeġ qod dew ara saru ġodda. Alla jridna nifhmu illi dal-ħolqien ġdid beda bina. Aħna ċittadini tas-saltna eterna tiegħu. U allura rridu nitgħallmu naftaw fl-abilità tiegħu
li jġedded kollox. L-abilità ta' Ġesu Kristu illi, pereżempju, meta kien ma' dixxipli u waqqaf iċ-ċena mqazza tiegħu, għalilhom dan hu demmi tal-patt il-ġdid, ixorbu minnu intom ilkoll, u ngħidilkom is-sewwa mhux se nerġa' nixrob minn dan il-frott tad-dilja qabel nixorbu ġdid magħkom fis-saltna ta' smewiet. Ġesu qiegħed irid jelevalna, irid jerfalna l-ħarsa tagħna lejn dan l-avveniment trement u straordinarju li qed jagħmel. Bħalma ħoloq kollox mix-xejn u dak il-ħolqien tarra bid-dnub, hekk ukoll Alla se jerġa' iġedded il-ħolqien tiegħu. Rridu nibdew nafdaw fl-abbiltà tiegħu biex ġeddet kollox imqar f'nofs il-provi u l-inċertezzi li minnhom għaddejjin. Naf, jien nitkellem magħkom. U min għandu din il-problema, u min għandu das-saram, u min għandu din l-isfida qawwija qudiemu li jaħbad jaqgħod qalbu. Rridu nafdaw f'Alla li għandu dan il-pjan estensiv. Alla jimpurtah minni u minnek mhux biss mill-ħolqien kollu tiegħu. Mill-ħolqien kollu tiegħu. Allura rridu nikkonsidraw ukoll il-medda tat-tiġdid. It-tiġdid ta' Alla. X'ħadd jolqot kollox. Araw vers 5. U dak bil-qiegħda fuq it-tron qal ara qed nagħmel kollox ġdid. Kollox. Mingħajr eċċezzjoni. Kollox hemmhekk tfisser kollox. Kollox. Dan l-qari tal-lum jiddeskrivilna r-rinnovazzjoni finali tal-ħolqien meta d-dnub, l-uġieħ, il-mart, id-dieqa, il-vistu, il-ħwejjeġ negattivi, il-ħwejjeġ koroħ illi huma parti minn ħajjitna, dawn, inkluża l-mewt, ma jkunux iżjed. Ma jkunux iżjed. U din hija t-tama ta' kull Kristjan. Din hija l-isperanza illi Kristu żera fina meta għamel bell-imwiet l-ewwel frott ta' dawk illi raqdu. Din l-opra divina illi Alla għad iġġedded kollox, Pawlu jerġa' jsemmiha fir-Rumani kapitlu 8, vers 19 fejn jgħid illi x-xenqa ħerqan, meta tixxenna xi ħaġa, tafu xi tixxenna tkun trida forza kbira. Ix-xenqa ħerqana tal-ħolqien qed tistenna bil-ħeġġa ir-rivelazzjoni ta' li Alla. U li Alla min huma? Ma nafux. Naftit minnhom, ma nafux. Alla għad jagħmel wirja bina il-mifdijin tiegħu u jgħid lil kulħadd dawn huma uliedi. Dawn huma uliedi. Kollox qiegħed miexi lejn dak il-punt fejn Alla jgħid dawn huma l-ulied miksuba tiegħi, miksuba bid-demm ta' ibni l-għażiż. Għax il-ħolqien kien issuġġettat għal futilità. Min dakinhar li Adam irribella kontra Alla u għamel li fettillu flok ma żamm il-kmand sempliċi tal-Alla, il-ħolqien kien issuġġettat għal futilità. Hemm din is-sens ta' vanità, ta' fruwa. Mhux volontarjament, imma minħabba dak li suġġettah bit-tama li saħansitra l-ħolqien innifsu. Il-ħolqien innifsu għad ikun illiberat mill-jasar għal korruzzjoni u miġġub għal libertà glorjuża ta' li Alla. Il-ħolqien minħabba fina qiegħed ibati minn ċertu jasar, ċertu skjavitu. Għalhekk naraw l-annimali batu u jmutu għaliex għandna jgħidu dawn x'għamlu ħażin minħabba fina. Il-mewt, id-dnub daħal fid-dinja u l-mewt bid-dnub. Il-mewt bid-dnub. Alla suġġetta l-ħolqien tiegħu għal vanità u Pawlu jkompli jgħid li nafu li l-ħolqien kollu ilu jokrob flimkien u jweġġa flimkien bil-weġġat tal-ħlas issa. U mhux hekk biss, imma aħna nfusna wkoll li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu, saħansitra aħna nfusna noqorbu fina nfusna u nistennew bil-ħeġġa l-adozzjoni, il-fidwa ta' ġisimna.
Vera? Din noqorbu aħna, jiena ngħid għaliha hekk inħossni, noqrob, nħares il-qudiem nantiċipa dak il-jum meta qed nirċievi minn Ġesu Kristu ġisem ġdid. Bħalissa dan il-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna illi Ġesu għad jitrasformah biex kun ġisem illi jixbaħ il-ġisem glorjuż tiegħu. Pawlu jkompli jgħid f'din it-tama aħna salvati, ma tama li tara mhijiex tama. Għax dak li qed jarah, dak li xi ħadd jarah għaliex it-tama għalih. Din hija t-tama illi Alla qiegħed ipoġġi qudiemna hija l-wegħda tremenda li jagħti lill-fidili tiegħu tama vivaċi, tama ħajja, motivazzjoni qawwija biex nantiċipaw ir-ritorn ta' Kristu. Biex naħarsu fissi lejn din il-wegħda insommuha għażiża għalina il għaliex difatti għad is-seħħ. U dak huwa li għamilna Kristjani fis-swieq oħra. Li aħna nies ta' tama. Pietru jibda l-ittra tiegħu billi jgħid imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu illi skont il-ħniena kbira tiegħu ikkawża nkunu mwielda mill-ġdid. Hemm aħna. Twelid ġdid illi għamilna ħlejja ġodda. Hija twelid ġdid għal tama ħajja. It-tama tagħna mhix se tiddeżappuntana. Mhix se trexna jew toqgħana ċajt quddiem ħadd ieħor. Hija tama ħajja permezz tar-riżurrezzjoni ta' Ġesu Kristu mill-imwiet għal wirt inkorruttibbli. X'wirtu dan? Wirt x'ħanirtu? Ħanirtu il-ħolqien ġdid tal-Alla. Il-ħolqien ġdid tal-Alla. Vers 7 jgħidilna fil-qari tal-lum min jeleb se jirredda l-ħwejjeġ u nkun Alla tiegħu u jkun ibni. Wirt inkorruttibbli mhux kontaminat kif inhu bħalissa u lanqas jitbiel riservat fis-smewwiet għalikom. Peress li dan it-tiġdid huwa imbassar u Alla urina minn qabel x'għad jagħmel, tajjeb illi ngħix fid-dawl tiegħu. Tajjeb illi aħna ngħixu b'din it-tama qudiemna u nesperjenzaw minn issa stess it-toma minn qabel ta' dir-realtà imbierka. Kif? Billi aħna nitqazzu għal Alla. Billi aħna bl-imġiba tagħna, bil-ħsibijiet tagħna, bid-diskors tagħna nuru li aħna ta' bilħaq ħlejja ġodda għalih. Pawlu jgħidilna tkunux ikkonformati ma' din-dinja, tkomplux taqblu mal-mentalità bażwija u idolatra ta' din-dinja. Imma kunu trasformati, jiġifieri iġġeddu bit-tiġdid ta' moħħkom ħalli tippruvaw x'inhija r-rieda ta' Alla dak li huwa tajjeb u aċċettabbli u perfett. Pawlu jgħidilna la darba Alla għamilkom nies ġodda, għejxu bħala nies ġodda. Biex turu tesibixxu din it-tama li Alla żera fil-qlub tagħkom. Alla beda biex billi għamilna ħlejja ġodda. Jekk missejjer żball meta kont ngħadni żgħir ħafna, sar l-ewwel kirurġija trappjant tal-qalb. Minn hekk kien Dr. Bernard mill-Afrika t'isfel, illi għamel dil meravilja illi f'operazzjoni komplikata neħħa qalb ta' pazjent u poġġa qalb ta' ħanżir. Imma kienet l-ewwel kirurġija illi d-dinja baqgħet imbelħa. Li wieħed jirċievi qalb ġdida, Alla kapaċi jagħmel aħjar minn hekk. Alla kif ħabbar bil-profeta Eżekjel jgħid li jiena se nagħtikom qalb ġdida u spiritu ġdid se qiegħed fikom u se nneħħi l-qalb tal-ħaġar u nagħtikom qalb tal-laħam. Araw da xejn, it-tiġdid tal-Alla jibda minn ġewwa fina. Billi tagħna minn qalb insensittiva li ma tridx taf bih, li ma tħobbux,
tana qalb tal-laħam u se nqiegħed l-ispirtu tiegħi fikom u nikkawżakom li timxu fl-istatuti tiegħi u toqgħodu attenti biex tobdu ir-regolamenti tiegħi. Bir-raġun għalhekk inna ġġeddu fl-ispirtu ta' moħħkom. Il għaliex kapaċi niġġeddu. Alla għamilna kapaċi li niġġeddu għalih biex nuru illi din it-tama illi dwara rajna fl-Apokalissi mhijiex tama firha. Mija tama l-qiegħda sseħħ anke minn issa stess fina infusna. Hekk allura nittmantnew kuljum bl-ispirtu s-santu tiegħu. Li għamilna kapaċi nonoraw il-Alla bħala ċittadini ta' smewiet fit-triqtna lejn darna. Għalhekk il-Bibja tgħidilna imxu fl-ispirtu, ġifieri iddependu fuq. Jew imtlew bl-ispirtu. Ġifieri kunu kontrollati bih bħalma dajsa tal-qluħ f'liema direzzjoni timxi skont minn fejn qed jonfuħ ir-riħ. Hekk ukoll imtlew bl-ispirtu din hija l-responsabbiltà tagħna. Mela rajna s-sors tat-tiġdid u s-sultan sovran illi ġeddet kollox, il-medda tat-tiġdid illi litteralment kollox, l-univers kollu għati ġeddu. U issa rridu naraw ukoll iċ-ċertezza tat-tiġdid. Il għaliex forsi xut minnkom qed tgħidu kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Il għaliex ix-xjenza tgħidilna li kollox baqa' għaddej, ilu għaddej hekk sena wara sena, mu qed jiġri xejn speċjali. Imma notaw Ġesu Kristu x'qallu l-Ġwanni. U qal ikteb għax dal-kliem huwa affitabbli u veru. Dal-kliem huwa ta' min joqgħod fuqu, ta' min jafdaħ. Di mhix xi ħrafa. Mhix xi ħaġa li ivvintaw il-bnedmin. Ġesu Kristu qed jgħid bħalma tgħinha ngħidlek dan qed ngħidlek huwa veru. Imma tgħidli kapaċi tmur għand notaru niffermaw dil-ħaġa? Meta xi ħaġa tiktibha, kif jgħidu l-Latini, scripta manet. Dak li inti ktibt jibqa'. Jista' ngħidlek kelma. U mbagħad inti tgħidli inti kontatt u jien ngħidlek meta għadta. Le ta' mhux veru. Imma kieku ktibtielek u fermajtielek ħażhomni responsabbli. Ġesu qed jgħidluha ikteb għax dal-kliem huwa affidabbli, dal-kliem huwa ta' min joqgħod fuqu. Huwa veru. Kelmet Alla hija affidabbli. Nistgħu niddubitaw il-kliem ta' xulxin u kultant ikollna raġun jekk nkun nafu l-karattru ta' dak li jkun. Li s-soltu jiktbilna u jqarrabina, noqgħod attent jiena. Imma le, kliem Alla huwa affidabbli. Impossibbli li jkun mod ieħor. Il-wegħda divina mhijiex ħolma jew xewqa firħa tagħna il-bnedmin. Hija garantita mill-karattru affidabbli ta' Alla li ma jistax jikteb. Balaam Alla nqeda bih biex qal Alla mhuwiex bniedem biex jikteb. Jew bil-bniedem biex jibdel ħsiebu jaqgħu qala u ma jagħmilx, jew tkellem u ma wettaqiex, jaqgħu Alla ħajamel ħolq ġdid u mbagħad tibqa' ma jagħmlux. Le, jiena ngħid la darba qala żgurament se jagħmilha din il-ħaġa. Żgurament se jagħmilha. La darba kien fidil fil-passat, Alla jassigurana li se jibqa' fidil fil-futur. Pawlu lill-Korintin kitbilhom qalilhom intom neqsin minn ebda don spiritwali fil-waqt li tistennew bil-ħeġġa ir-rivelazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Din hija xi ħaġa normali għal kull Kristjan li jistenna bil-ħeġġa ir-ritorn glorjuż ta' Kristu. Minn ġurnata l-oħra. Li wkoll se jikkonfermakom sa tmiem. Alla se jikkonfermana, se jżommna, se jippreservana sa tmiem bla tixlija, bla ebda akkuża ġifieri, f'jum Sidna Ġesu Kristu. Fidilu Alla. Li minnu kontum sejħin għax-xirka ma' ibnu Ġesu Kristu Sidna. Tiftakru meta Iżajja jgħid li Alla u Alla tal-ammen. Tiftakru għadin? Alla tal-ammen. Alla tal-hekk ikun. Jekk qala, żgurament se jagħmilha. Il-fedeltà tiegħu allura tispirana
u tqanqal il-fedeltà tagħna. Alla huwa fidej fil-weda tiegħu, aħna rridu nkunu fidili lejh. Dinja sejħa biex aħna nafdawh u nobduh. Issa li bdejna din is-sena ġdida, aħna msejħin biex nimxu bil-fidi. Palma minna fil-passat, nibqgħu mexxin bil-fidi. Rumani 1:17. Il-ġust se jgħix bil-fidi tiegħu. Kif se noġbuh l-Alla? Bil-fidi tagħna, billi nibqgħu nafdawh anke f'din il-weda finali li għad iġedded il-ħolqien kollu tiegħu u jagħmilna werrieta tiegħu, irridu nibqgħu nafdawh il-jekku. Ħanafdaw allura fil-wedi ta' missierna. Il-wedi ta' missierna illi ma jitħax bina. Proverbi 3:5 jgħidilna afda fil-mulej qalbek kollha. U la tmilx fuq il-fema tiegħek stess. Irrikonoxxih f'modijietek kollha u hu se jagħmillek traqatek dritti. Traqatek dritti. Irridu nissottomettu ruħna bi gratitudni għal-volontà u l-kelma tiegħu. Li bihom iġeddidna. U jġeddidna minn issa stess, isawwarna għal-glorja tiegħu stess. Fis-salmi x'naqraw, kelmtek musbiħa riġlejja dawl għal-modija tiegħi, għal-modija tiegħi. Allura bil-kelma tiegħu iġeddidna u jġeddidna wkoll skont ir-rieda tiegħu. Il-glorja ta' Alla hija l-glorja tagħna. Nifhmu għadi? Il-glorja meta aħna nfittxu nigglorifikaw lil Alla, aħna nkunu ta' bilħaq glorjużi qudiemu, sbieħ qudiemu. It-tieni Ittra tas-Solonkin Pawli jgħid għal dan l-għan nitolbu wkoll dejjem għalikom sabiex Alla tagħna jgħodkom denji tas-sejħa tagħkom. Għandna dis-sejħa, sejħa inkredibbli. L-Alla qed isejħilna biex finalment inkunu werrieta tiegħu. Daħlu inġdid. Pawlu kompli jgħid jwettaq kull xewqa fikom għat-tjieba u kulat tal-fidi bis-seta tiegħu. Ħalli hekk isem Sidna Ġesu jkun glorifikat fikom u intom fih. Taraw il-relazzjoni intima mill-qrib dak li jiġri l-Kristu se jiġri lilna. Ġesu Kristu jkun glorifikat fikom u intom fih skont il-grazzja tal-Alla u s-Sid Ġesu Kristu. Naħseb ma nistawx nikkomprendu, ma nistawx nifhmu, ma nistawx napprezzaw illi min-nies tad-dinja Alla laħana bil-grazzja tiegħu biex jagħmilna infinitament sinjuri fih. Rumani 8 jgħidilna l-Ispiritu nnifsu, l-Ispiritu Santu qed jixhed mal-Ispiritu tagħna. Li aħna tfal t'Alla. Li aħna tfal t'Alla. U jekk tfal werrieta wkoll. Werrieta t'Alla u werrieta ma' Kristu imbagħtu miegħu sabiex nkunu glorifikatu wkoll miegħu. U hekk vera, Pawlu huwa realistiku ħafna, qed jgħid dawk li ma ta' Kristu bħalissa irridu jibagħtu minħabba fih, imma finalment għad ikunu glorifikati wkoll miegħu. U allura tajjeb illi nikkonsidraw daqsxejn fit-dawl ta' dal-qrajna tal-għodu. Kif taffettwana din it-tama? Din it-tama li Alla appoġġa qudiemna, illi beda biex qed iġeddet lilna u finalment qed iġeddet il-ħolqien kollu u jintroduċina fih biex ingawduh tul l-eternità kollha. Kif taffettwana? L-ewwel qed iridu nirriflettu fuq il-fedeltà ta' Sidna Ġesu Kristu. Għaddiet sena oħra u jekk tħares lura u tajt ħansaqsik, iddiżappuntak il-mulej Ġesu f'xi ħaġa? Mistoqsija superflua ħanwieġibha jiena stess żgur li le. Żgur li le. Imma int iddiżappuntajtu għal 10,000 darba. U frattant baqa' jżommok. Frattant baqa' jżommok. Dik hija l-fedeltà inkredibbli ta' Alla tagħna. Nistgħu nħarsu lura u niftakru kemm sostniena, indokrana, żamna, bidilna. Vera?
biex jirqardu l-ħajr għal kumpassjoni u l-modrija u s-sabar tiegħu lejna. U fuq kollox irdu l-ħajr għal paċenzja li jobina. Għana forsi nifmu daqsxejn, forsi meta konna nrabbu jew forsi xort ntrabbu tfal u jiddezappuntawkom u tieħdu paċenzja bihom. U tibqgħu taħfrulhom, u tibqgħu tipprovdulhom, u tibqgħu tagħtuhom minn kollox. Dan huwa Alla tagħna. L-imħabba fidila tal-mulej ma tieda qatt jgħid Ġeremija. U qala waqt li kienet ħares lejn Ġerusalemm li kienet saret ħerba. Il-għaliex ġew il-Babilonjani u attakkaw lil-Lut u ħaduhom fl-eżilju u għaliex Alla permetta da kollu maħabba l-idolatrija u l-infedeltà tal-Lut. Kien ilu jafżhom snin wara snin wara snin u jibatilhom profeta wara ieħor jekk tibqgħu sejrin f'dil-vija ħadd tispiċċaw ħażin. U Alla żamm kelbtu. U difatti iġġarrew kollha lejn l-eżilju. U Ġeremija qiegħed jibki fuq il-belt ta' Ġerusalemm. Belt li kienet l-għaxqa tad-dinja. Illi qed jara issa irrovinata għal kollox. U frattant jgħid l-imħabba soda jew l-imħabba pattwali l-kelma hija l-ħesed talla. Ma tieda qatt, ma tieqaf qatt. Għandna d-dar għandna grandfather clock. U nieħdu pjaċir bil-lejl jekk ninsertaw dan li jisu jwennisna. Darba t-tifla ġabetilna ħabiba tagħha biex torqod għandna għaliex ma kellix fejn toqgħod. Kienet għadhom qed jistudjaw fil-kors tagħhom. U l-għada fil-għodu għnila kif raqgħet orrajt, għaltinna orrajt. Imma din wara sirna nafu li martejt ma' kulħadd. Illi dawn dil-familja għandha grandfather clock illi kun nofsija jdoq. U ma rqgħet xejn. Dak grandfather clock però jekk jieqaf ma tqabdu b'xejn. Għad it-tagħmel biex terġa' jibda jibben. Ma tqabdu b'xejn. Frattant l-imħabba fidila tal-mulej ma tieqaf qatt. Ma tieqaf qatt. Din niftakar kull meta tiġri d-diżastru li jieqaf għax ninsa il-ħabel. Ma ngħid l-imħabba fidila tal-Alla ma tieqaf qatt. Ġeremija jkompli jgħid il-ħnieniet tiegħu qatt ma jispiċċaw. Huma ġodda ma' kull għodwa kbira hija l-fedeltà tiegħek. Għaldaqstant m'għandniex nibżgħu u m'għandniex neżitaw milli inkomplu niġġeddu fi Kristu Ġesu. Għax dik hija d-direzzjoni li Alla xeħitna fija. Għallilna din hija triq imxu fija. Din hija triq għal-ġid tagħkom imxu fija, ikbru fil-grazzja u fit-tarif ta' Sidna Ġesu Kristu jgħidilna l-Apostolu Pietru. Nkomplu nikbru, nkomplu nikkommettu l-avvanz spirituali tagħna lill-Alla tagħna. Alla grazzjana. Dik kelma sabiħa, nixtieq li nibdew nużawha. Alla grazzjana. Tagħna grazzja bil-Malti. Daħħalna f'xirka miegħu. Tagħna wedi tremendi. U allura ejjew nissoktaw nagħmlu progress, tgħidu li kif bit-talb, bil-qari u l-meditazzjoni tal-Iskrittura, bix-xirka ta' bejnietna, dawn huma l-mezzi li Alla tagħna għad-dispożizzjoni tagħna biex aħna nikbru fil-xbija ta' Ibnu Ġesu Kristu. U allura ovvjament rridu nġedu u narmu kull prattika midimba. Jekk hemm xi ħaġa midimba li inti qed tirrepetija, dik hija mażra ma' saqajk. Dik hija katina ma' saqajk. Mhix se tħallik tiġrija tal-fidi li hemm qudiemek. Imqarik huwa dnub wieħed li inti taf bih u qed taħmlu qed tittollerah fil-ħajja tiegħek, m'intix ħad tagħmel progress. M'intix. F'Titu kapitlu 2 l-Apostolu Pawlu jgħidilna li l-grazzja tal-Alla li ġġib is-salvazzjoni dejjem il-bnedmin kollha. U tħarriġna titrenjana ġifieri l-istess grazzja li bija ħafrinna hija l-grazzja li bija għaddisna.
iħarriġna biex niġħdu l-impjetà, il-ħażen ġifieri, il-passjonijiet mondani u ngħixu sensibbilment, ġustament u pjetosament fi żmien preżenti waqt li nistennew dik it-tama birka, id-dera glorjuża tal-Alla l-kbir, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. U allura rridu ngħixu kuljum f'din l-isperanza ta' glorja dejjema. Bħalissa għaddejjin mill-prova, bħalissa imlibsin l-armatura tagħna, qegħdin fil-kamp tal-battalja, qegħdin niġġieldu, qegħdin niweġġaw, imma nafu li hemm il-jum tar-rebħa finali. U allura il-ħasa tagħna rridu nżommuha iffukata fuq Ġesu Kristu. Tħares lejn innifsek. Tħares x'qed jagħmel ħadd ieħor. Żomm il-ħasa tiegħek iffokata fissa fuq Ġesu Kristu u fuq il-wirt etern illi qiegħed jistennina. Ejjew nifissaw ħarsitna fuq Ġesu, jgħidilna l-awtur tal-ittra lil-Lut. Nifissaw ħarsitna fuq Ġesu, l-awtur u l-perfezzjonatur tal-fidi tagħna. Kemm sabiħa di. Ġesu huwa l-awtur tal-fidi tagħna. Ara ma taħsibx li int bil-ħila tiegħek hemm int fih, Ara ma taħsibx. Huwa l-awtur. Ġesu huwa l-awtur tal-fidi tiegħek. U bdija l-fidi tiegħek fih. U wkoll jipperfezzjona. Bħalissa tista' tkun dgħajfa, tista' tkun debboli, tista' tkun inkonsistenti, imma dak li ikkawża li inti temmen fih u tafda fih ukoll jipperfezzjonak sa tmiem. Din it-tama allura l-aħwa. Trid tnebbaħna, trid tispirana biex nipperseveraw, nibqgħu niġru t-tiġrija tal-fidi tagħna, nibqgħu leali lejn dak illi ħabbna is-sena li għaddiet u jibqa' jħobbna din is-sena wkoll. Ejju ninsew il-ħwejjeġ li jinsabu warajna. Kultant li nagħmlu dan l-iżbal banali illi nagħmlu xi fawl kbir, xi diżastru, xi dnub li jħabbilna u jiskurmentana u naħbtu naqtaw qalbna u ngħidu ma niswa' xejn. Veru ma tiswa' xejn, laqas jien ma niswa' xejn. Mingħajr Ġesu Kristu ma nistgħu nagħmlu xejn. Imma Pawlu jgħidilna insew l-ħwejjeġ ta' wara, insew l-ħwejjeġ tal-passat. Dak issa għaddiet, irċivejna l-maħfra għalihom, nġebdu għal-ħwejjeġ qudiemna jgħidilna. U x'huma l-ħwejjeġ qudiemna? L-univers ġdid li Alla għad joħloq bl-omnipotenza tiegħu. Ara jien nagħmel kollox ġdid. Jien nagħmel kollox ġdid. Walla l-irpost tagħna waqt li għaddejjin mill-ħafna skumdità u provi ta' din il-ħajja, l-irpost tagħna rridu insibuh fil-weda sofrana tas-Sultan Etern. Is-Sultan li ta' ħajtu għalina. Il-ġust minflok l-inġusti biex ressaqna lejn Alla. U l-istess Sultan illi ġeddet kollox. U allura rridu ngħixu bil-fidi, fiduċja fil-ħidma preżenti tiegħu li qiegħed iġeddidna, imma wkoll bit-tama ta' glorja eterna li għad tkun rivelata lilna. U dakinhar Ġesu jgħidilna il-fer tagħkom ħadd ma jkun jista' jħodulkom. Bħalissa ninsabu qisna mara li waslet biex twellet u allura hija miġuwa, imma dak l-istess uġieħ isarraf xi ħaġa f'barka sabiħa. Twellet tarbija ġdida fid-dinja. U l-istess ħaġa d-dinja l-istampa tagħna. L-uġieħ ta' bħalissa huwa uġieħ bit-tama u Ġesu jgħidilna mbagħad dakinhar dik il-mara li tkun għadek f'weldet imbagħad tinsa l-uġieħ tagħha. Għaliex? Minħabba l-ferħ li jkun twildet tarbija ġdida fid-dinja. B'din it-tama qudiemna l-aħwa kapaċi nilbu. B'din it-tama qudiemna maħniex se nkunu diżappuntati. B'din it-tama qudiemna ifissa fuq Ġesu Kristu il-ħallieq, is-Salvatur tagħna maħniex se nkunu diżappuntati. Il għaliex kif qalu stess. Ara, jien qed nagħmel kollox ġdid. Ikteb, għax dal-kliem huwa
affidabbli u veru. U l-poplu tal-Alla jgħid Amen.